Il-ħadd mill-10 ta' filgħodu l-qudiem se tiġi organizzata festa rebbija fiż-żona tal-Maqluba l-Qrendi. Din se tkun attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista għall-familja kollha bejħ ta' frott, ħaxix u fjuri, ikel xorb u varjetà għat-tfal u l-adulti bħal tombla, dawriet bil-ferrovija, mixjiet kulturali u spettakli ta' divertiment. Netnews kellem mal-Assistent Segretarju Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Karwana dwar l-aħħar preparamenti għal din l-attività. Mela festa rabbija hija festa għall-familja kollha, familja l-atfal, għaż-żgħażagħ, għall-anzjani biex nintaqgħu hawnhekk f'tal-Maqluba l-Qrendi u niċċelebraw ovvjament ir-rebbija f'pajjiżna. Ħajkonna diversi stalls ta' frott, ħaxix, fjur, pjanti, ikellu xorb ma jonqos u tkun attività iktar miftuħa wkoll ħajkonna anke messaġġ politiku fil-11 ta' filgħodu mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech, kif ukoll ħajkonna quddiesa għal min jixtieq jibda l-ġurnata b'quddiesa għadha filgħodu ħajkonna quddiesa. Ħajkonna diversi lob għat-tfal, ħajkonna tomla, ħajkonna anki daqsxejn mixjiet kulturali. L-attività tibda b'quddiesa fl-10 ta' filgħodu fil-Kappella tal-Maqluba fejn imbagħad fil-11 se jkun hemm intervista mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.